Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 esquart ta' filgħaxija dejjem fuq One. Riforma dwar l-inkjesti proposta mill-Gvern se tibda tiġi diskussa fil-Parlament mill-ġimgħa d-dieħla. Dan tħabbarot konferenza l-aħbarijiet tal-Partit Laburista li kienet indirizzata mill-Ministru Jonathan Attard u s-Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield. Llum flaqa tal-Grupp Parlamentari kien deċiż li d-dibattitu fl-istadju tat-tieni qari ta' din ir-riforma għandu jibda nhar it-tlieta 11 ta' frar. U dana jirrifletti l-impenn pubbliku li ngħata li din il-liġi kienet se tingħata priorità fil-ħidma tagħna din is-sena. Dwar din ir-riforma, Dr. Attard qal li din ibidla kuraġġuża u ntqal li din se tagħmel progress fid-drittijiet taċ-ċittadini waqt li anke tagħtiha aktar responsabilità waqt li anke se tagħti salvagwardji lill-vittmi u l-familjari tagħhom. Il-Ministru Attard spjega li din ir-riforma tingħaqad ma' passi oħrajn li ħall-Gvern anke biż-żieda rekord fil-korp tal-ġudikatura. Dr. Attard qal li l-Partit Nazzjonalista u l-fera estremista tiegħu qed jiktbu meta jgħidu li se tneħħa id-dritt ta' ċittadin li jiftħu inkjesta privata. Dan fil-waqt li dan il-proċess issa se jiġi evalwat għal quddiem imħallef. Ġie notat l-aġir tal-avukat tal-Kap Nazzjonalista Bernard Grech Edward De Bono li qal li issa ma jistgħux jiftħu inkjesta fuq għajdut li jingħad minn xi individwu f'xi każin. Is-Segretarju Parlamentari Bedingfield qal li l-Gvern fid-dibattitu parlamentari se jara li din ir-riforma se tidħol fis-seħħ. Intqal li b'din ir-riforma l-qorti se tkun aktar imparzjali fil-konfront ta' kulħadd waqt li se jitneħħa l-abbuż mis-sistema preżenti. Għal il-Partit Nazzjonalista u dejjem kontra kull riforma li jipproponi l-Gvern. F'dan il-każ qabel biss ħarġu id-dettalji dwar ir-riforma, il-Partit Nazzjonalista diġà kien kontra. Meta tħabbru id-dettalji, il-Partit Nazzjonalista imbagħad żied fl-attakki tiegħu fosthom mill-avukat tal-Kap Nazzjonalista. Intqal il-Partit Nazzjonalista u komdu li wara li jisimgħu l-għajdut imorru jiftħu inkjesta għand il-maġistrat tal-għażla tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari Bedingfield semma kif bħala parti minn din l-inkjesta se jitlu fis-seħħ timelines biex il-qorti tkun aktar effettiva. Ir-riforma hija meħtieġa kif qed ngħidu llum qabel għada u se nkunu qed inwettqu wkoll waħda mill-wediet elettorali tagħna dik il-Gvern Laburista jibqa' kommess favur sistema ġudizzjarja illi tkun bilanċjata u ġusta.